Sandro, llum il-General Workers Union iffirmat ftehim kollettiv mal-Air Malta li fost affarijiet oħra se jagħti garanzija lil madwar 450 ħaddiem fit-taqsima tal-ground handling tal-Air Malta. X'inhu l-kummenti tiegħek? Mela, taqsima marittima u avjazzjoni llum kuntenta ħafna minħabba li din il-kumpanija hija waħda mill-ikbar li nirrappreżentaw aħna u fl-aħħar 5 snin kien hemm ħafna inċertezza għal dawn il-ħaddiema u llum il-ġurnata jinsabu fil-bidu ta' kumpanija ġdida qed ħajkdbu l-istorja u ħajkollhom serħan tal-moħħ għall-futur. Jiena meta indirizzajthom u huma firma aċċettaw u votaw favur dal-collective agreement qedtilhom li minn l-iktar nies li għandhom inċertezzi f'Malta ġew issa l-iktar ħaddiema b'sigurezzi f'Malta. U għalhekk ninsab kuntent li llum bis-saħħa tal-membri tagħna dawk li jirrappreżentawhom tal-amministrazzjoni ta' Josef, tal-Ministru, ta' kull min kellu intervent f'dal collective agreement wasalna biex issa nistgħu ngħidu li għandna ftit serħan tal-moħħ.